L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ħabbar li mit-tlettax ta' Ġunju se terġa' tibda ssir il-quddiesa l-komunità fil-Knejjes kollha f'Malta u f'Għawdex, dan permezz taċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Tkun ħaġa sabiħa li dakinhar tal-festa solenni tal-ġisem u d-demm ta' Ġesu, il-festa tal-Ewkaristija, aħna nerġgħu nibdew niċċelebraw l-Ewkaristija fil-miftuħ, l-Ewkaristija fil-Knejjes tagħna u nilqgħu in-nies biex jisemgħu il-kelma ta' Alla, jiċċelebraw l-għaqda ta' bejniethom u jirċievu Ġesu fl-Ewkaristija. Il-quddies se terġa' tibda ssir imsejsa fuq 3 prinċipji ta' mitigazzjoni: li tinżamm id-distanza soċjali meħtieġa, li tintlibes maskra jew visor u li tinżamm l-iġjene, fosthom bil-ħasil regolari tal-idejn. Fil-fatt, it-qarbin se jsir b'dawn it-3 prinċipji, billi s-saċerdot ikun libes visor u jqarben mingħajr ma jmiss l-idejn. Tajjeb li biex it-qarbin isiru wkoll b'ċertu dinjità wieħed juża il-visor għax il-visor tista' tollih b'ċerta dinjità u titqarben u mbagħad terġa' tniżlu. L-Arċisqof spjega li fil-Knejjes se jsir kalkolu skont il-metri tal-Knisja biex bih jiġi determinat kemm nies jistgħu jkunu preżenti għall-quddies ħalli jiġi rispettat il-kunċett tad-distanza. Ġie deċiż ukoll li se tibqa' tingħata dispensa għall-obbligu tal-quddies. Dan ifisser li min ma jistax jattendi għall-quddies fil-Knisja minħabba bosta raġunijiet fosthom dawk ta' vulnerabilità minħabba l-età jew xi mart m'għandux għalfejn iħossu mtaqqal u jsegwi l-quddies minn fuq il-mezzi tax-xandir hekk kif din se tibqa' tixxandar b'dan il-mod. L-Arċisqof qal li issa se jibda dijalogu mal-kappillani biex mhux biss jiġi diskuss kif se jitħarsu d-direttivi imma biex l-affarijiet isiru bordni. Spjega kif dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu bbażati fuq il-prinċipji ta' responsabilità u l-karità biex fil-waqt li tiġi mħarsa s-saħħa tal-pubbliku, l-Ewkaristija tkun okkażjoni fejn wieħed jikber fis-saħħa, fir-ruħ u fil-ġisem. L-Arċisqof irringrazzja lill-Gvern u lill-awtoritajiet tas-saħħa għad-dialogu kostruttiv li sar u għad irid isir biex il-qudiem jitħabbru aktar deċiżjonijiet li jkunu jistgħu jittieħdu skont iċ-ċirkostanzi. Nistidinkom biex niċċelebraw korpus fit-13 u l-14 ta' Ġunju bil-preżenza tagħna fil-Knejjes dejjem skont id-dixxiplina rikjesta u nitolbu mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ li qed jistennew b'ħerqa li jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija tqarbina għall-ewwel darba u dawk l-adolescenti li qed jistennew li jirċievu is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Nawgura li dan is-sajf aħna nkunu nistgħu inwettqu x-xewqa kbira tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.